Kont taf li jekk taħdem bil-ktieb u tħallas il-bolla dejjem jaqbillek għaliex tkun qed tinvesti fil-futur kemm tiegħek sabiex meta tirtira tieħu l-pensjoni xirqa, kif ukoll ta' martek għaliex jekk hi ma jkollix dritt tal-pensjoni fis-sima, ikollha dritt tal-pensjoni tar-Romol jekk inti tiġi nieqes qabilha. Dan jgħod ukoll jekk timrat u l-marda li tbati minna ma tħallikx taħdem iżjed. F'dan il-każ tista' tkun eliġibbli għal pensjoni tal-invalidità biex tevita taqa' fuq għajnuna soċjali li hija inqas mill-pensjoni tal-invalidità. Barra minn hekk aħjar wieħed jagħmel l-affarijiet kif suppost ħalli ma jiġix mitlub iħallas lura dak li jkun ħab bħala benefiċċju meta ma jkollux dritt. Ikseb aktar informazzjoni mis-sit www.socialsecurity.gov.mt jew billi ċempel fuq 153.